Il-kumment tal-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista ta' Tmininijiet Luis Galea li l-Partit Laburista għandu kanser kien wieħed insensittiv. Dan stqarru Dun George Dalli li bħalissa għaddej il-vjaġġ tal-fejqan wara li anki hu marad bil-kanċer. F'kummenti ma' dan l-istazzjon Dun George Dalli qal li l-metafora li qal li uża Luis Galea kienet qiebsa iżda l-iktar ħaġa li tagħtu ġewwa kien meta Galea qal li dan il-kanser tista' tieħ ħafna trattament iżda jibqa' partit marid. Fil-metafora li qal li qed jgħidu u mhux kull metafora tista' tgħidha. Dik li qal li tagħti kemm tagħti kura, inti xorta l-marda ħatibqa' hemmhekk. Meta aħna li anke permezz tal-għaqda tal-Ewrora li hemm propju ġo l-isptar kienu dejjem anke jgħinuna psikoloġikament biex dejjem nemmnu li 85% tal-kanser jekk inti toqgħod attent u segwi dak kollu li jgħidulek huma jitfejjaq. Dun George Dalli tenna fuq l-uġieħ li ħassew in-nies. Alla li tisma' xi ħadd li jgħidlek li tieħu kemm tieħu kura int ħatibqa' marid. Dak għalija huwa kumment insensittiv ħafna. Il-qassis li jitkellem ħafna fil-medja sabiex iwassal messaġġi ta' min nixtarru appella biex noqogħdu attenti x'lingwaġġ nużaw. Biex noqogħdu attenti. Meta nsemmu mart, meta nsemmu nies li huma diżabbli, meta nsemmu nies li għandhom bżonnijiet speċjali, għaliex il-weġġat tagħhom u tal-familji tagħhom ikunu qegħdin hemmhekk. Bħalissa Dun Dalli qed jaqsam l-esperjenzi tiegħu tal-marda tal-kanċer fil-ktieb bit-titlu Il-vjaġġ tal-fejqan. Qal li l-flus mill-ktieb se jmorru b'donazzjoni lill-Fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund. Biex nagħmel kuraġġ lil daw kollha li għaddejjin mill-vjaġġ tal-fejqan fil-marda tal-kanser. Bħalma għaddej fija jiena. Anke ħsibt li nikteb ktieb li semmejtu propju b'dan it-titlu. Nhar il-ħadd filgħodu Luis Galea mqabbad mill-Kap Nazzjonalista Adrian Delija biex iwettaq riformi fil-Partit f'Tal-Pjetà saħaq li l-Partit Laburista huwa partit marid. U partit li għandu kanser. Issa tista' tieħ ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marid. L-għada fuq ix-xandir nazzjonali mistoqsim il-preżentatur għalfejn uża l-kelma cancer, Luis Galea baqa' jsostni il għaliex le. Issa meta wieħed jgħid int għandek il għaliex le. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.